Ok, Mark, għanna l-Ġanni fuq l-linja tijaj. Mela, fuq tal-kwarantina, Ġanni nsellim lek l-ewel net. Lej, dajjeb, Mark. Ħan ispjegalhom daċi qed tissema' ħafna di tal-kwarantina, l-idea li tagħmel self-quarantine għal qed intom stess, u xek, professur. Iġvi l-idea li jekk inti tkun ġej minn pajjiż li huwa affettwat, tagħlaq lilek innifsek id-dar tagħmel self-quarantine biex jekk għandek xi ħaġa ma tifrixix. Ġanni għadu kif wasal mill-Italja, kont skiing u Ġanni. Ekku. U insomma, skiing ma kienx hemm problema, ma kienx hemm il-virus fl-skiing jew. Le, aħna fil-ferjata fej konna skiing għasponna edhi Milan, konna barra minn Milan, ma peress ġejna mill-airport ta' Bergamo, di post ġaraw nisma, dawk il-ġumatej kwarantina ħjar tablu. U jena t-xidejt li għana mill-għu. Fimni fuq l-aeroplan, konna xi 150 ruħ, ma' minn dawk il-nis kollha ħajamluha. Ma jena għalmenu nħossni kuxjenza kun clear. Li jek jena għandi xi kollegi xogħol jew xi bibtiej li għan tefa' magħhom, li jek jena l-ħares għatan il-virus għalmenu ma nxerridix, għarra edha ħanamel daw il-10 tim ġumatej kwarantina biex għannin ma mbux l-infern fuq di. Id-deċidejta inti ġifiri? Iva, le, suġġerawna ħatma għallina bil-fors. Sewa, u bħalissa qed magħluq id-dar ġifiri? Ejja, kull deni qed jibdu bil-ġid. U għet nara ftit films ma ftit. Titlob l-allar ma jitlalek xid-deni, maġ dak ma jkunx ġejt. Le. Irrit nistaqsi il-professur, meħabba l-mara jew il-familja insomma, kif se tagħmlu jagħmlu għamijek? Iddeċidejtu? Li fim naħna skin flimkien konna, jiġri kulħadd ġewwa noqogħdu. Kulħadd qed jagħmel għall-familja kollha. Iva, anke ma minn konna l-familja tagħhom ħajamlu wkoll. U hemm waħda minnhom teacher ġifieri ħajkollha tieħu ġimgħatej off u tagħmel homework mid-dar, eċetera, ma iżjed sejfek le. Iddeċidejt se tkun qed tagħmel f'dal ġimgħatejn? Se tagħmel xi ħaġa? Jew kif se jasal l-ikel għandkom pereżempju għax l-ikel irranġajna xtaw il-kuġin tiegħi joqgħod bes kemm jixxi li dekkew jitaqil fil-lift. Hija naħdem fortunatament nista' naħdem id-dar. Jiġri ħafna affarijiet il-meetings nagħmluhom bl-Skype u ċertu quotations jekk nagħmluhom id-dar. Eventualment, 10 tim oħra, ġimgħa oħra, nispera li kollox konu rajtu nerġa' nidħol naħdem. Kif suppost l-uffiċċju. Ġifi biex nagħmlu ċara ħalli nikkonkludi, inti m'intix qed tħoss is-sintomi, mhux hekk inti mhux qed tħoss. Xejn, all right. Inti qed tagħmilha biex qalli jista' jkun għandek xi ħaġa, però għandek konsern u nixtieq li tkun mistoqsija għall-professur. Kien hemm dan nies kollha turisti fuq l-ajruplan. Eżatt. U dawn jiġu barra. Aħna konna 150 fuq l-ajruplan, jien naf biżgur ngħidu, naf biżgur 10 minna ħanamlu l-kwarantina. Il-140 l-oħra. Hemm ħafna minnhom kienu Taljani, hemm turisti, nies li probabbli jaħdu Malta. Ma ħajamluha jew le? Għax jekk jiena nerġa' ngħid ħanamilha. Għax sempliċi raġuni li għandi rispett lejn kollegi tiegħi biex Alla ħajt jekk għand xi ħaġa ma nkunx jiena li tajtulhom. Imma la ħadd ma mponija bil-fors isma' gajs ħadd mur id-dar kuljum se tiċċempil li kun nofsija biex tgħid li qed hemm. Ok, Ġanni, nirringrazzjawk u nawgurawlek li ma jkun xejn dan imma nammirak li ħadd id-deċiżjoni. U inti self-employed, ġifieri mhux frankaj tal-biċċa xogħol. Le, ma frankaj xejn. Ma fraħx il-mara diġà qatlu biex ibajdu d-dar. Awguri Ġanni lejn it-tajjeb. Awguri Ġanni maraw li t-tifla. Mela, qed jgħidha l-oħrajn. Dak jiġru barra, li xi kwarantina hija. Mela, aħna il-kwarantina qiegħda kulħadd tajjeb, jiġifieri dawn fuq l-airlines fiex ikun qegħdin jitlu l-ajruplan xi turisti huwa diffiċli titilħaqhom. Qed ikun hemm l-announcement ta' għaliex qed issir din il-kwarantina u qegħdin inħeġġu anke turisti li qegħdin jiġu biex propju joqogħdu kwarantina wkoll. Inti tippretendi xi ħadd jiġi ġimgħatej holiday u jagħmel ġimgħatej ġol. Le nifhmu li din le din nifhmu dis-sitwazzjoni tajjeb. Però tifhem ukoll li din tista' tintuża wkoll bħala deterrent tajjeb. Aħna din il-press release li ħriġna min-naħa tagħna qiegħda tiċċirkula anke fuq ġurnali Taljani u kollox. Ġifieri huma qed jifhmu s-sitwazzjoni ta' Malta kemm aħna qegħdin nipproteġu lill-pubbliku tagħna. Għaliex tajjeb nifhmu li kif għedna qabel ma tittieħedx minn persuna għall-oħra waqt li inti m'għandekx sintomi, però tista' tittieħed fix xejn ikollok l-ewwel bidu tas-sintomi. Allura aħna rridu f'di stadju li qegħdin fiha bħalissa innaqsu kemm jista' jkun ir-riskju li jkollok xi ħadd li kien espost li huwa x'ħin beda bis-sintomi kien pereżempju f'grupp ta' nies. U dak huwa l-an kollu. Ma rajna xi dumor għalbek irrispondini fil-qosor.
konsidraw li tagħmlu multi pereżempju għal min mbagħad ma jobdix. Pereżempju f'iżolament jew. Bħalissa qegħdin naraw x'konsiderazzjoni taħna għandna nieħdu biex inkomplu nsaħħu il-protezzjoni tal-poplu Malti. Ok, u l-ħaddiema li qed ikollhom ma jmurx ix-xogħol. Dawka se taħduhom mis-sick leave intom jew se tagħmlu? Il-PSMC li hija l-kodiċi li tapplika n-nies li jaħdmu fis-settur pubbliku, tagħti wkoll li jiena fl-uffiċċju tiegħek bħala Superintendent tas Saħħa Pubblika nista' nagħti l-quarantine li hemm bżonn lin-nies. Ġifieri dan ikun qisu leave addizzjonali bil-ħlas. U anke l-uffiċċju ta' Gvern ċentrali ħareġ ukoll ċirkolari kif għandha ssir din l-applikazzjoni. Ġifieri intom se tagħtu leave lil min pereżempju laħaq siefer u ġi u bil-fors kellu jagħmilha. Eżatti, dawk in-nies ma kinux jafu għallu huma sifru ġanni. Però semma lil mara tiegħu kienet miegħu hija teacher taħdem mal-gvern immaġina, allura tista' tapplika. Issa interessanti, min jaħdem mal-privat, ċa. Infatti min jaħdem mal-privat aħna qed Għaxem il-unions irridu jintaqgħu magħkom malaj. Xi ħaġek insomma di Workers Union hemm. Iva, infatti għandna laqat il-ġimgħa d-dieħla anke mal-employers fejn aħna qed ninkoraġġuhom li inti għandek is-social corporate responsibility wkoll tal-kumpaniji fejn jistgħu jgħinu wkoll il dawn in-nies dan kollu ma dan kollu huwa. Insomma, l-owners qed jgħidu jidħol il-gvern għalihom da mhux joħorġuhom huma hekk qed jgħidu. Ħalli naraw fejn naslu. Imma se tgħidilhom għalmenu n-nies illi mhux se jaħduhom bis-sick leave tagħhom, hemm il-laqas għandu 15 il-ġurnata sick leave ma fadallux. Eżatt, infatti hemm tal-gvern li inti mhux tal-gvern, tal-privat. Għax tal-privat qed iċemplu. Tal-privat aħna għandna laqa biex naraw fejn nistgħu naslu biex ngħinu lil dawn